Lura għal-programm Local Angle fejn nkomplu nagħmlu intervisti wkoll diversi artisti lokali, iżda qabel ma nagħdu għall-intervista l-imes nfakkarkom fuq il-Facebook page ta' Local Angle fuq l-iskins ta' televiżjoni tagħkom tistgħu tiċċekkjaw ukoll fost orajn il-website ukoll fejn tistgħu titlu u ovvjament intom tibqgħu aġġurnati anke b'dak kollu li jkun qed jiġri hawnhekk waqt dan il-programm. Fl-aħħar parti ta' dan il-programm se nintgħu ma' band Kid The Action. Għanna maħna li l-Marku li Simon li sejtuna aktar informazzjoni anka fuq il-band u naħddu kol fuq anka il-proġetti li għandkom il-qoddim. L-għennet kif? L-istudenda, Kristjan. Kif intom l-għennet? Aħna għarrejt, naqasħana, ovvjament. Ej, viv, sabdejn. Mela, forsi jibda Mark. Mark, forsi tgħidilna kif beda dan il-proġett li ħloqtu bejnietkom? Basikament konna ndoqqu jiena u Simon ġo band qabel minn jiftakaru konna l-spin u bad qlibna semna l-core frequency. Konna ndoqqu dak iż-żmien iktar industrial metal. Il-band, il-proġett dak il-band waqfet u ġejt kont approached minn CX band members, Andrew u Simon, biex nibda proġett ġdid magħhom. Kien hemm Simon ukoll involut u naqadna l-erba' l-aħna. Illum il-ġurnata. Fasajdinna t-tixħajdinna t-tan informazzjoni. Leġera, kif għal-Mark, konna nduqqo ġaben fl-imkien, aħna jina u qabel. Konna waqafna, jina konna kont kalleġi proġetti għaj, apparti jina iktar elektronik. Li jumbat jisu beda majna naqra, jisu fajtu naqra on the side. Ġejt approċat minn Andre u Herman li kienu jilom iduqqo fl-imkien għal xi żmien twil, nasib kienu jilom fuq tliet snin u kerba. U ġejt approċat minnhom biex niġġojni għal dak proġett ġdid. Wara ftit konna kellimna l-Mark ukoll, kien iġġojni wkoll u ċejni semna kill The Action insomma. L-influenza ta' kull membru huma kompletament differenti minn xulxin naħseb biex imbagħad ovvjament ta' tibtgħu taħdmu fuq id-diski tagħkom u kompromess biex intom. Yes, l-erba' aħna ġej minn backgrounds kompletament differenti. Herman li kien idoq mal Four Things in ukoll. Herman Andre anke jiena kont involut f'proġetti iktar grunge. Jiena mbagħad libt f'xena iktar metal ma' Simon. Imma naħseb l-influenzi kellna fil-passat għajnuna biex ħloqna dal-proġett ta' The Action li għaddej bħalissa. Fil-fatt, hija xi ħaġa tajba li jkollok, għallaqas kif nara jiena membri fil-grupp li jkunu ġejjin minn partijiet differenti tax-xena mużikali. Tista' ġna l-proċess ta' songwriting, però tista' wkoll tgħin ħafna. Għalfatt li tista' toħloq xi ħaġa iktar unika, xi ħaġa iktar ġdida li forsi tieħu ħin iktar ovvjament. Fil-fatt ħlejn ħafna ħin f'esperimentar sakemm insibu l-linja li rridu kif diska qiegħda tista' ma tajbox u x'in tista' ma tajbox ma jistamax. Il-ħoss tagħkom bażikament. Sakemm issib il-ħoss, però dejjem nara jiena f'kull band li daqgħet li meta membri jkunu ġejjin minn partijiet differenti ta' xena mużikali hija it's a plus point for me. Ovvjament ikollhom l-esperjenza diġà hemmhekk ċek biex stajtu toħolqu din il-band u mbagħad toħorġu dawn iż-żewġ singles li issa qed jinstemgħu wkoll. Eżatt. Forsi jgħidilna Mark, nitkellmu dwar single The Insight. The Insight naħseb kienet l-ewwel single tagħkom mhux hekk. Iva, kienet l-ewwel single tagħna, konna tħallna dak iż-żmien Temple Studios nirkordja with drums, u mbagħad ħadna over ta' recording l-affarijiet oħra l-studio tagħna ta' Simon. Kienet l-ewwel għażilnija bħala ewwel single, tolqot ħafna aspetti differenti ta' mużika, għassejna kienet waħda l-iktar waħda ideali u b'saħħitha biex toħroġ as an all out first single. U kif qed nitkellmu fuq din is-singles se naraw dan il-music video li ħarġu wkoll Kill The Action, se naraw is-single tagħhom The Inside u nkomplu l-intervista kemm ma' Mark kif ukoll ma' Simon u anke nitkellmu anke dwar dan il-music video li se naraw issa.
Għalek nsegwejna dan il-music video interessanti ħafna minn għand Kid The Action u il-diska tagħhom The Inside. Forsi Simon, tgħidilna kif inħolq dan il-music video, l-idejat tal-postijiet kif ħarġu? Mela, kellna diska lest ovvjament konna lesti biex nirreleasjawha. U l-video ħadem kollu minn wieħed ħabib antik tiegħi ċertu wieħed Erik Mangione, bniedem kreattiv ħafna. Morna għandu bl-idejat tagħna, ovvjament, u ħareġ bl-idejat tiegħu. U ħallejna fideh u ħareġ prodott li joġobna immens jiġifieri. Sibna din il-fabrika, fabrika li qiegħda l-imrieħel insomma mhux ħansemmi ismijiet biex bidni ħaġa fiha, kellimna minn kellna nkellmu u tagħna l-permess. Ovvjament kienet biċċa xogħol kbira, ġarrejna ħafna apparat u kulħadd mar id-dar l-għada filgħodu jiġifieri toħta l-ħam. U kollim kien imbenġen, imma kienet werti fl-aħħar mill-aħħar. Għax ħareġ prodott li kontenti ħafna bih. U l-feedback li għandna s'issa kien wieħed pożittiv ukoll. Għandna feedback tajjeb eżatt. Issa ngħaddu għas-single l-ġdida li ħarġet fl-erbgħa ta' Ġunju li għadda. Single li wkoll forsi tispjegana aktar fid-dettall ukoll Mark, forsi jgħidilna aktar dwar l-istil ta' din is-single. Jew Simon, forsi jgħidilna fuq l-istil ta' din is-single jekk hemmx simili ta' xulxin? Ifhimni, is-sound hemmhekk qiegħed, il-timbru tal-vuċi tal-vocals ikun hemmhekk ovvjament, il-ħost ta' drummer ikun hemmhekk u ħost ta' ikun hemm. Din hija naqra iktar mitfuha fuq alternative narajna, fejn l-oħra kellha dak is-sound naqra għandha stil tan-90s. Din hija naqra iktar isha flowing naqra iktar easy, iktar diska li tisma' forsi wara xi ġurnata xogħol inti sejjer id-dar tiftaħ it-tieqa u tħalli Il-riħdiħel u xarja kittir jgħal minn għandu xar, insomma. Ija naqqa differenti mill-oħra. Anka pala video ġifiri ħadna approċ naqqa differenti u koll. Ġbidna ċe parti minnu għamlu Erik Mangione l-istess bnidem li għamel l-video da The Inside u ġibet parti minnu l-Ġapan, ġu Hiroshima. Kien jafxini semmek u kombinazzjoni kien sejjer vakant semmek u għal-opportunità. U l-bqija ġbidna kollu fil-garax, ġifiri, jarmajna l-garax bil-bozzoz, bil-backgrounds u apparat u kollox u ġbidna l-komplement fil-garax. Mbagħad ovvjament il-bqija kollu editing. Fiż-żewġ singles kien hemm kollaborazzjoni bejn il-membri kollha biex intom ħloqtu kompromess anke dwar il-mużika u anke l-lirika. Kif jaħdem il-proċess? Il-lirika f'idejja, ġeneralment immur b'idea u tintogħġob mill-ewwel. Bħala mużika hija, proċess twil kif għedlek l-ewwel.
Speċjalment peress li kulħadd għandu l-idea tiegħu trid tamalgamu flimkien biex tagħmel dan is-sound focused, sewa fl-istess ħin naqra differenti jekk jista' jkun. Iwa, kienet naqa' challenge anke biex iddaħħal biex tamalgama sew is-sint su tamalgama l-kitarri flimkien għandek ħafna għandek mix biża ħafna u trid tissipposta l-kollox. Prof l-istess inti tista' tinstem elettronika, prof l-istess inti tinstem l-kitarra. Qabbiċċa xogħol mhux ħażin jiġifieri. Fifadda hemm music video sar narawh aktar tard biex intemmu wkoll intervista wkoll biha. Imma nitkellmu issa dwar is-social media. Forsi Mark, forsi tkellimna aktar fid-dettall is-social media għax naħseb li tkun ħafna biex dak li jkun isir jaf aktar fuq il-band u anke dwar is-single the inside. U issa bil-reċenti tagħkom. Ekku, ekku, le definitely l-lum il-ġurnata social media ta' tispinta kbira lill-bands bħalna. Tista' tagħmel kull tip ta' advertising basikament, Facebook, Instagram, ħafna sites bħal Reverb Nation, fejn qed tibni profile, ittella l-materjal tiegħek, you gather fans, il-social media huwa aspett importanti għall-proċess. Ta' band, mal-ħajja ta' kuljum ta' band. Il-pjanijiet ta'kom issa, pjanijiet kolkom issa ħarġa din is-single, ovvjament għamlu aktar promozzjoni għad din is-single, għal komplementa dan is-sajf. Issa forsi pjanijiet għal-qoddim, għal komplementa din is-sana, u għanka forsi aktar qoddim. Naħseb li kbar tir ta'na, issa u l-wasanna sa' oriġna x-single, zuwa nħorġu live. Kif ta' filna ndoqqu flimkien l-axħar tlet snin, għarru għat maħriġna lajf. Hija xewqa tal-arba li aħna li nħorġu lajf da' s-sajf u xaġa pjanat fil-pipeline diġa. Gig żuma importanti. Importantissimi. Fil-fatt kellna gig li kien pjanat għal-Mejju li sfortunatament ħassar. Għandna tnejn oħra li huma nista' ngħid konfermati mhux ħansemm il-mum għax ovvjament għadhom għabdex il-promotion fuqhom, jiġifieri dak jaħseb għamel qed jorganizzhom. Jista' jkun li konna xi ħor naqra qabel għal Lulju, għal bidu ta' Lulju, għadna m'aħniex ċerti fuqu. Il-bqija mbagħad hemm Awwissu u hemm Ġunju, jekk mhux ser sbaħ. Ġunju Awwissu. Ġunju Lulju Awwissu. Ġunju Lulju Awwissu, so Lulju. Il-mużika lokali intom għandkom l-esperjenza fil-fixxina lokali, forsi tagħmluna l-opinjoni tagħkom. Fu x-xena lokali in ġenerali, għax baqgħet tikber kull sena. Għażgur, dejjem għandi nara jien li l-standards dejjem jolew jiġifieri kull sena dejjem ikun hemm xi band ġdida li tintrigani personalment. Hemm ħafna bands u fimni hemm ħafna bands tajbin. Niftakar fin-90s kien hemm bands differenti, forsi l-standards kienu naqra ħarja żgħir iktar baxxi, somm dejjem jolew naqra iktar biżmin. U kien hemm dak iż-żmien ma kien hemm xi social media. Ma kienx hemm social. Ridu jaraw b'xi mod jew ieħor jippromovu il-band. Forsi tgħidulna l-aħħar kummenti biex intemmu din intervista u minn hawn ftit ieħor ser naraw is-single tagħkom il-ġdida Last Train. Eżatt, naħseb bħal ngħaddi l-mikrofon il-Mark ħabbadin biex ngħidu fejn tista' tiddawnlodja d-diska bla bla bla. Laqgħa titkellem fuq social media hemm ħloqna Facebook ovvjament għand Instagram, però ħajkollna ġiġ diski, ġiġ singles irid nista' downloadable minn SoundCloud. Tajjeb ħafna. Ħankun qed ngħaddu xi materjal ukoll u links minn fejn il-pubbliku jista' jiddawnlowdja d-diski. Aw segwuna, għamlu like fuq il-page ta' Facebook tagħna, għamlu subscribe fuq il-channel ta' YouTube, ħadd tkunu up to date ta' kollox li tiġi, gigs, latest material, anything in the pipeline. Mela, forse li dinna ħar kommenti u kolenti? Thank you tal-istudent nawek, thank you tal-li tajni xena lokali, napprezzaw ħafna, ħna iġviri, da kollox minn għandi għallum. Grazzi ħafna lil-Mark u kol Simon u ħappieċer namilkom dil intervista u zannuna għal-membri l-oħra tal-band. Nservi. Minn hawn ftit ieħor ukoll se naraw dan il-music video li kellmuna wkoll fid-dettall ukoll Mark u Simon, iżda nixtieq nagħmel ir-ringrazzjament tiegħi biex intemm dan il-programm tal-lum fuq sorajn nixtieq nirringrazzja lid-direttur ta' dan il-programm Charles Sajt, nirringrazzja wkoll ilkom it-telespettaturi wkoll li kontu miegħi għal dan il-programm tal-lum.
fadal issa l-aħħar ftit ġimgħat u ntemmu l-programmi tagħna fuq Shake fejn imbagħad nistruħu għal-ftit ukoll fis-sajf u ovvjament intom tistgħu tibqgħu issegwu l-programmi tagħna anke permezz ta' ripetizzjonijiet li ser ikun hemm matul il-xhur li ġejjin tas-sajf. Infakarkom ukoll biex terġgħu tingħaqdu miegħi ġimgħa dieħla b'aktar programmi waqt il-programm Local Angle. Jiex nirgassaw ukoll l-isponsors personali tiegħi, grazzi li Serjo tal-Betura ħaġdid li jipprovduli ħwejjeġ, grazzi ukoll Chris Mifsud minn Maf Hairdressing għal xari. Jiex nirgassaw ukoll lilkom tal-li segwejtu program tal-lum. Ciao ciao!